Il-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg giddeb lill-eks Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo u għamel dan barra d-Dar Ċentrali wara laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista it-tnejn filgħaxija. One News staqsa lil Bernard Gregg dwar l-akkużi ta' Robert Arrigo fl-aħħar diskors tiegħu bħala Viċi Kap Nazzjonalista fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali tas-Sibt. Hemmhekk Robert Arrigo buġieħ spjega kif huwa ġie mwarrab mill-Partit Nazzjonalista u tmexxija tiegħu saħansitra qaltlu li huwa tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Madankollu quddiem mistoqsijiet brabta ma' dan, Bernard Gregg giddeb lil Robert Arrigo. Mu veru xejn. Fost oħrajn ftit tal-jemilu Robert Arrigo spjega kif minkejja li kien jokkupa l-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista huwa lanqas tħalla jitla fl-ewwel sular tal-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar. Dan fil-waqt li l-Kunsillier tal-Mellieħa Envin Bartolo, magħruf għall-qrubija tiegħu ma' Gregg, lanqas ħalla lil Viċi Kap Nazzjonalista jitla fuq il-palk waqt relif ta' sliema fl-aħħar kampanja elettorali. Iżda Bernard Gregg injora anki dak li CJ Drindelija li saħaq li fuq dak li sar lil Arrigo trid tinġar ir-responsabilità u l-affari mhux se tieqaf hawn. Minn fuq, Gregg trid inaqqas dak li qal Arrigo li ma kienx l-ewwel wieħed li jespona l-mibeda li tirrenja fil-Partit Nazzjonalista. Nselmikom. Di mhux l-ewwel darba li l-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg spiċċa jgiddeb lid-deputati tiegħu stess li ġew murija l-bib ta' barra tad-Dar Ċentrali. Fost dawn kien hemm ukoll l-eks-deputat nazzjonalista Mario Gallia li kien spjega kif nies qrib il-Kap Bernard Gregg kienu għamlulu ħajtu infern. F'intervista separata wkoll kien spjega kif is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista hija waħda tossika u li t-tibdiliet li saru kienu tibdiliet kosmetiċi. Bl-istess mod kif indirizza l-akkużi ta' Robert Arrigo, Bernard Gregg kien fil-fatt giddeb lil Mario Gallia wkoll. Dwar Mario Gallia jien ma jirriżulta li bl-ebda mod dak illi qed jgħid Mario Gallia. Wara d-diskors ta' Arrigo, Mario Gallia nnifsu ħareġ jappoġġja lil Robert Arrigo. F'kitba fuq Facebook spjega kif Robert Arrigo huwa l-aħħar wieħed minn lista twila ta' nies li spiċċaw għaddew minn infern taħt it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ta' Ifret u Saltan. Temm jgħid kif il-Partit Nazzjonalista spiċċa jnaffar lil min ta' ħajtu u saħħtu għall-partit.